Sal-aħħar ta' Marzu li ġej, jiġifieri sa tmiem is-sena finanzjarja li ġejja, il-kumpanija Air Malta mhux mistennija tibqa' tirreġistra telf. Tħabbar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet wara tmiem tal-laqgħa ġenerali annwali li fiha sar magħruf li matul is-sena finanzjarja li għaddiet sar telf ta' ftit aktar minn 13 miljun euro. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi spjega n-numru d inizjattivi parti mill-istrateġija li hemm biex l-Air Malta ma tkomplix tagħmel it-telf wara aktar minn 10 snin tirreġistra t-telf. Strateġija li hija iffukata fuq it-tkabbir, qed inżidu n-numru ta' rotots, għal daqstant l-ispejjeż li għandna tal-kiri tal-ajruplan qed nifirxu fuq aktar rotot. Qed inbieħu aktar biljetti, qed inbidlu il-prodott tagħna, għandna dak il-biljetti llum li se tixtrih mingħajr bagalja. F'Jannar li ġej u f'Frar u Marzu se nkunu nintroduċu servizz ġdid tal-catering. Is-sena dieħla tintroduċu wkoll flypass program ġdid, business class product ġdid, dawn l-affarijiet kollha se jagħtu kontribut biex immorru aħjar. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li kkomparat mas-sena li għaddiet żdiedu l-bookings b'aktar minn 50,000. Ġie spjegat li l-kumpanija tħares li matul is-sajf li ġej tibda ttajjar 9 ajruplani bil-possibilità li jiżdied l-10 ajruplan. Dan fil-waqt li se jkun hemm żieda ta' 7% fil-ħinijiet ta' titjira għall-ajruplani biex jiġi massimizzat l-użu tal-ajruplani. Fil-preżenza tal-President Emeritu George Abela li qed imexxi t-taħdidiet tal-ftehim kollettiv mal-ħaddiema kollha, il-Ministru Mizzi fakkar li diġà nagħlqu żewġ ftehim kollettiv mal-membri tal-Okupaċ u mal-Inġiniera filwaqt li qal li taħares il-quddiem biex sa tmiem din is-sena jingħalqu oħrajn fosthom l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-Alpa. Hawnhekk il-Ministru għat-Turiżmu spjega li l-ħaddiema tal-Air Malta tħallew snin twal mingħajr ftehim kollettiv u issa ninsabu f'sitwazzjoni fil-Air Malta trid tespandi u huwa fl-interess ta' kulħadd li jintlaħaq bil. Tajjeb li ngħid però li tkabbir joffri opportunitajiet għal persuna pereżempju fil-engineering li huwa technician li huwa engineer kwalifikat li m'għandux ma ħarġitlux vacancy llum il-ġurnata jekk inkabbru nsidu l-ajruplani jkun jistgħu jħorġu dal-vacancies. Għal cabin crew li forsi kienet jaħdem on a part-time basis, hekk kif inkabbru rotot, hekk kif jinbidlu ċertu affarijiet inkunu nistgħu wkoll offru l-opportunità ta' xogħol fiss. L-istess għal first officers tagħna, ħafna first officers kwalifikati ilhom itiru ħafna snin bħala first officer. Però kien hemm glass ceiling għaliex peress li naqqasna l-ajruplani tul is-snin ma kienx hemm opportunity għal promotion. Għalihom ukoll dal-first officers ikollhom l-opportunità li jilħqu commander u kaptana rispettivament. Intant iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon qal li l-pjan li bih l-Air Malta ma trix tibqa' tagħmel telf għandu wkoll il-barka tal-banek. Min-naħa tagħhom il-kap finanzjarju Klaus Gosler u l-kap kummerċjali tal-Air Malta Paul Sies spjegaw li waħda mir-raġunijiet tat-telf li għamlet l-Air Malta matul is-sena finanzjarja li għaddiet kien minħabba li kien hemm hedging fuq il-fuel meta dan finalment raħas. Ġie spjegat ukoll li fis-sena finanzjarja li għaddiet idħul naqas bi 11.4%, iżda wieħed irid jikkunsidra li l-kumpanija naqset ukoll il-flotta b'20%. Iż-żewġ uffiċjali tal-Air Malta qalu wkoll li l-kumpanija frankat kważi 17 miljun euro, iżda saħħu li dan l-ammont jista' jikber ferm iżjed. Huma qalu wkoll li fuq medda ta' 5 snin se jsir investiment ta' 6 miljun euro fuq is-sistemi tat-teknoloġija informatika.